Mijiet ta' eluf ta' Taljani qed jivvutaw f'elezzjoni reġjonali li r-riżultat tagħha mistenni jkun kruċjali għal futur tal-koalizzjoni fraġli li qed tmexxi lill-Italja fil-preżent. Dan meta l-estremisti tal-lemin qegħdin jittamaw f'riżultat li jikkaġuna terremot politiku sħiħ li fost oħrajn jippermetti għal ritorn fil-poter tal-eks Viċi Prim Ministru Matteo Salvini. Il-vot fir-reġjun Sinjur ta' Emilia Romagna qed ikun segwit anke minn barra l-Italja, meta dan ir-reġjun ilu għal dawn l-aħħar 70 sena bħala fortizza tax-xelluk. Madankollu minkejja li x-xelluk għadu b'saħħtu fir-reġjun, l-avversarji tal-lemin ilhom l-aħħar ġimgħat jistinkaw bil-kbir biex jiġġeneraw l-appoġġ mill-ibliet lokali. Dan meta l-aħħar sarriġ qabel il-vot wara li l-Partit tal-Lega li opponi l-immigrazzjoni kien jinsab ras imbras mal-Partit Demokratiku tax-Xelluk li qed imexxi lill-Italja flimkien mal-Moviment 5 Stelle. Il-kandidat tal-Lega f'Emilia Romagna hi Lucia Borgonzoni, iżda din fl-aħħar jiem spiċċat letteralment imwarba fil-ġenb minn Salvini li kompla jmexxi id-diskorsi fiż-żoni prinċipali tar-reġjun fost iż-żjarat tiegħu fi bliet bħal Parma bilan li jkattar l-appoġġ popolari. Il-kandidat tal-Partit Demokratiku tax-Xelluk Stefano Bonaccini u l-President attwali tar-Reġjun ta' Emilia Romagna. Il-votazzjoni f'Emilia Romagna talaq tard matul il-lejl meta 3.5 miljun ċittadin huma eleġibbli biex jeleġġu lill-President tar-Reġjun. Fl-aħħar sigħat saru wkoll elezzjonijiet simili fir-Reġjun Iżgħar ta' Kalabria lejn in-nofsinhar tal-Italja.